Antonello Bene Salmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 127 mis-sensiela botta u risposta. Lejla għandna programm oħra minn li daqsbajda se jkollna ħafna xi ngħidu qabel xejn nagħti merħba lil mistiedna residenti li se jkollna dell-ewwel parti tal-programm Roberto De Brincat. Roberto nsellimlek. Sellimlek Antonello, nsellem il-biktana li għanna maħna u dak kollha li seguna. Mela, qabel ma nibdew bħas-soltu żewġ affarijiet, infakkarkom illi qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni u jgħid tiegħu. Għandkom is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa biex tkunu tistgħu titkellmu. Imma qabel xejn narawna għat-temi ta' dan il-programm tal-lejla għal daqstant inħalli fidej l-namser tagħna Janika Rapinet biex tgħidilna ftit il-lejla fuq x'ħan nitkellmu. Janika, fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Zielinski jiddeċid derbi b'Italja jaħraq fid-90 minuta. Deċiżjoni kontroversjali ttappan konfront mill-aktar spettakolari. Natu ħarsa lejn is-sitwazzjoni fil-kampjonati nazzjonali amatorjali. Mela, kif qegħdin taraw se nibdew mill-ewwel bil-patata taħraq illum għaliex ħan nitkellmu fuq il-logħba Inter kontra Juventus ta' nhar is-Sibt li għadda, logħba li rajna l-Inter tirbaħ 3-2, logħba fejn kellna ħafna polemiċi. U l-ewwel qabel kollox nixtieq nintroduċi lill-mistiednin li għandna l-ewwel parti, żewġ tuċuħ li żgur li m'għandhom bżonn ta' ebda introduzzjoni għal minnaħa tal-Inter Club Gobzo għandna lill-President Sur Joe Bajada u minnaħa tal-Juventus Club Cuore Bianconero għandna lil Omar Busuttil illi wkoll nixtieq nirringrazzja talli illejla oġobhom jingħaqdu magħna għal dan il-programm. Ovvjament minħabba wkoll dak kollu li ġara jew ma ġara x'nhar is-Sibt nixtieq nagħmel xi ħaġa ċara minn issa lilkom li qegħdin issegwuna min irid jikkummenta. Nżommu d-deċenza għax inkella ikollna nagħmlu affarijiet li ma nieħdux gost nagħmlu. Ovvjament feel free to comment, nżommu rispett bejnietna. Mela, Roberto, ħanibda bik. L-Inter tirbaħ imma ħanejdu hekk, kien hemm diversi episodji li ħaniddiskutu matul il-kors ta' din in-nofsija li ddeterminaw kollox, forsi nieħu kumment b'mod ġenerali għalissa l-ewwel minn għandek Roberto u mbagħad naraw naqra ġew huma x'għandhom xi jgħidu qabel ma nibdew nitkellmu fuq it-temi li xtaqt niftaħ f'din in-nofsija. Jiena ħan nitkellem bħala osservatur tal-futbol aktar milli bħala supporter. Kienet logħba sabiħa, logħba li l-livell tagħha kien wieħed tajjeb. Sfortunatament ġara li ġara u dak kollu li seħħ matul 90 minuta nistgħu ngħidu li intefa' fil-ġenb ħabba l-episodju ta' tkeċċija ta' Kalulu. Però jekk wieħed iħares lej il-logħba bħala futbol, naħseb li kienet waħda mill-aħjar logħbiet li kellna s'issa matul dan l-istaġun. Naħseb li Juventus ma kienx ħaqhom joħorġu telliefa, tal-inqas kien ħaqhom joħorġu punt minn dan il-konfront. Ovvjament tilab iktar minn taqsima b'raġel inqas ħalla impatt kemm fuq il-pjan tattiku kemm anke fuq il-livell fiżiku tal-Juventus. Però nerġa' ngħid, kollox ma kollox, kif qal bosta ġurnalisti Taljani, dak li ġara fil-logħba u r-riżultat huwa sekondarju għal dak l-episodju li ħoloq polemika u kontroversja kbira u naħseb bir-raġun. U naħseb li sfortunatament episodji bħal dawn u anke dak li qed jingħad wara, pereżempju dak li qal Marotta llum, dak li qal Moratti llum, ikomplu jgħazzu l-isfel il-futbol Taljan. Għax dawn huma affarijiet li ma jagħmlux ġieħ. Il-pajjiż li tal-inqas meta trabbejt jien kien joffri l-aqwa kampjonat u l-aqwa plejers tad-dinja. U llum il-Taljan wasal jiddispjaċini ngħid fa' biss sprofond. U episodji bħal dawn u iktar il-mod kif jiġu ħandiljati mid-diriġenti u anke mill-rappreżentant tar-referees ikompli jikkonferma l-fej it-Taljani
bin-nazzjonal laqqas qed jirnexxielhom jikkwalifikaw għat-tazza tad-dinja. Joe, l-ewwel kummenti tiegħek fuq din il-logħba, u mbagħad kif jispiċċa Joe jista' jidħol mill-ewwel Omar. Nitlobkom tixgħelu l-mikrofoni rispettivi. Mela, insellem lilek Antonella kif ukoll il-ħbeb tagħna Roberto u Umar. Jiena għalkemm qiegħed President tal-Inter Club Gozo, l-interventi tiegħi ser ikunu bħala bniedem sportiv, min jafni jiena għandi karriera ta' aktar minn 50 sena fl-isport, kemm bħala fil-bidu tal-karriera tiegħi referi tal-futbol, imbagħad amministratur tal-futbol, u issa attwalment 12 sena wkoll bħala uffiċjal tal-Federazzjoni Maltija tal-Ċikliżmu u ngawdi wkoll żewġ pożizzjonijiet kemm fil-Federazzjoni Ewropea tal-Ċikliżmu u anke dik mondjali. Ġifieri purament se nkun bniedem sportiv fil-kummenti tiegħi. Ovvjament il-logħba Inter Juventus tas-Sibt li għadda laħqet l-aspettattiva tal-logħbiet bejn dan id-derbi d'Italja Inter u Juventus. Kienet logħba sabiħa, però bħalma qal Robert u nikkondividi miegħu l-inċident ta' tkeċċija lejt sinċerament u onestament inġusta tal-plejer ta' Kalulu tal-Juventus isa tfit il-rebħa il-li bedqu l-Inter. Il-Juventus bdew tajjeb ħafna f'din il-logħba, mbagħad kienu l-Inter li bdew ġejjin f'tagħhom, irnexxielhom mbagħad imorru fil-vantaġġ bl-autogol ta' Cambiasso, mbagħad l-istess Cambiasso irremedja l-isfortuna li kellu biex kiseb il-gol ta' draw. Mbagħad rajna il-gowl daqta sabiħa ta' Esposito li poġġiet l-Inter minn fuq, però mbagħad Locatelli der li serjati punt li naqbel ukoll ma' Roberto kien ikun ukoll meritat għal Juventus f'din il-partita. Però mbagħad eżatt ma' 90 minuta wasal il-gowl tal-Inter minn Zelinski li bih l-Inter ħadu dawna 3 punti. Ovvjament l-Inter ħadu 3 punti, però il-polemika li qamet u ngħid nerġa' nirrepeti tkeċċija ta' Kalulu ma kienitx ġusta, ma kienitx fair u hawnhekk l-iżbal tar-referi La Penna illi der li ma kienx għall-altezza ta' din il-partita. Ġifieri seta kien hemm referija aħjar għal din il-logħba, però wara kulħadd taref u wkoll li hemm bżonn illi s-sistema tal-VAR fl-Italja, l-kwestjoni tal-VAR tiġi arranġata. Għaliex mhux fair li jkun hemm azzjoni bħal din illi nistgħu ngħidu illi determinatu mbagħad l-andament tal-logħb illi kien fadal illi ma tistax tiġi arranġata. U għal-ħsieb illi din tal-VAR se titranġa l-aħħar ta' dan ix-xahar u il-FIFA wkoll ser tirranġa għall-World Cup illi jmiss għalli ġejja. Ovvjament nixtieq ovvjament li dana il-kommenti tiegħi nerġa' ngħid huma purament ta' sportiv u mhux bħala President tal-Inter Club ta' biex inkun ċar mill-bidu. Sewwa biss, Omar. Nsellem lek Antonella, nsellem il-Joe u l-Roberto. Ħadd ħafna pjaċin nisma' lil Joe jitkellem. U ħankun onest ġifieri hemm numru ta' interisti li dawn il-jumej ħadd tal-inqas apprezzajt l-onestà tagħhom fuq rigward il-logħba tas-sibt għax lil mill-inkejja mill-pika u l-rivalità kbira bejn clubs. It-tajb ma tistax tgħidlu ħażin u l-ħażin ma tistax tgħidlu tajb, ġifieri kien hemm livell ta' onest. Ovvjament kien hemm min qed tiġibilna l-episodji antiki u nqajmu episodji mill-passat. Jiena inkompli fuq il qal Joe bażikament illi s-sibt kien hemm fl-opinjoni tiegħi spettaklu, ġifieri konna ma naraw naħseb derbi, insomma dal-aħħar kienu kombattuti fil-verità 4-4, 4-3, imma kienet logħba sabiħa, mis-silta żewġ timiet jilagħbu tajjeb, ġejjin wieħed jattakka l jiddefendi bil-kontra u mbagħad sfortunatament il-player of the match ħadha r-referi bid-deċiżjonijiet żbaljati li ħadak il-ħin. Ġifieri jiena aktar milli s-simulazzjoni li sfortunatament illum saret parti mill-logħba, l-iktar ħaġa li ddejjaqt nara u kieku jiena ġifieri hemmhekk fejn hemm naqbel ħafna ma' Roberto li setgħu joħorġu daqsxejn aħjar il-diriġenza tal-Inter. Hija dak il-ferħ li rajt wara min-naħa ta' Bastoni isu qed jiċċelebra rebħa ta' World Cup għax sempliċement keċċa kollega tiegħu fuq xi ħaġa illi fil-futbol sfortunatament m'għandniex naraw. Dik hija l-iktar ħaġa li weġġetni nhar is-sibt mhux ir-riżultat mhux għax
mhux għax tkeċċa Kalulu, ovvjament dak il-ħin tinħaraq tindanna ma li tara plejer jiċċelebra wrongdoing tiegħu stess. Naħseb kienet xi ħaġa u nemmen li jekk Italjani mhux se jindirizzaw dawn is-sitwazzjonijiet, dawn il-problemi li għandhom, kif qal Roberto, l-iktar ħajbqa' niżel fl-abiss. Ġifieri m'iniex nara nibda bit-tim tiegħi bil-Juventus, ġifieri jiena ma qgħodx inġib skużi b'referis għax tlifna jew għax jekk jiena ma nemminx dawn il-ħafna komplotti. Imma l-Juventus stess irdu jippjanaw aħjar dak li jixtru, dak li jbijaw, kif jarmaw tim, kif neħħu għax il-bqija jiena meta qabilhom ma' futbol internazzjonali, dak Spanjol, Ingliż, il-Ġermaniżi, anke Franċiżi issa qegħdin fuq livell totalment il-bot. Jiena ma nissimpatizzax il-Nazzjonal Taljan, ġifieri, però ma niskantax għal fejn qiegħda l-Italja bħala nazzjonal, għalfejn għal darb'oħra qegħdin jisperaw fi playoff biex jikkwalifikaw għal World Cup. U jekk dan ma jsirx tkun it-telet waħda konsekutiva, ġifieri għalkemm ma nżomx mat-Taljani, jiena għalina l-Maltin nemmen l-World Cup bla-Taljani u bl-Angliżi hija naqra għandha xi ħaġa nieqsa. Però fuq il-logħba ġifieri ssib kien hemm ċans ta' spettaklu sabiħ u l-referi ddeċida li jkun il-protagonista ta' dan l-ispettaklu billi fl-opinjoni tiegħi ħażewx deċiżjonijiet ħsiena, mhux waħda x'anki l-ewwel karta safra ta' Kalulu jekk tara sew l-azzjoni kemm jekk missu xuxin kemm missu xuxin, ġifieri. Jien personali biex issa nibdew niddiskutu wkoll episodji marbuta ma' tkeċċija ta' Kalulu. Ifhimni, jiena mal-moment li tkeċċa għax kont nafx kien ġej, voldieri bdejt nagħmel ir-riċerki tiegħi fuqhom, erġajt rajt l-episodji għal darba tnejn. Biss għandi opinjoni, ma l-ewwel nixtieq naqraw minant il-panel fuq iż-żewġ episodji qabel ma anki ngħid tiegħi, kif ukoll nistaqsikom kemm dawn il-frejjeċ li rajna s-sibt, infatta ħafna ġurnali bdew jagħtu voti ta' 4.5 lill-uffiċjal l-appella jirriflettu il-livell kurrenti ta' referees ġewwa l-Italja. Ma tista' tkompli tiżviluppa l-argument inti u mbagħad Joe u Roberto nkunu nistgħu nkomplu nikkummentaw il-fatti marbuta ma' tkeċċija ta' Kalulu. Ara, jekk nieħdu l-episodji tas-sibt, ovvjament il-Juventus ġew iddaneġġati fil-logħba, ma tistax tgħidlex jekk kellha kellna nimxu mar-regoli tal-futbol, dok li hemm miktubin u li suppost jiġu prattikati, dak il-ħin kellhom jispiċċaw l-Inter 10 players u l-Juventus jibqgħu bi 11. Kien fadal half time sħiħ biċċa mill-ewwel ħaf, ġifieri mhux ħanejt li konna ħanerbħu għax ma tistax tgħid li ħaterbaħ, imma il-vantaġġ kien ikun favur il-Juventus li għandhom raġel iktar. Sfortunatament, kif qed jien ma tantx noqgħod insemmi episodji, imma din is-sena partikolari kien hemm sensiela ta' żbalji fil-konfront tal-Juventus, ġifieri aħna l-medja Taljana tħobb tagħmel xalata meta jkun hemm favur, meta jkun hemm kontra daqsxejn inqas, imma n-nies li jaraw il-lob tal-Juventus jafu ġifieri li kien hemm sensiela ta' żbalji, ġifieri penalti meta nifsu l-Konsejsaw kontra l-Lazio, kellna penalti ieħor kontra l-Lazio l-ġimgħa l-oħra stess, ġifieri kien hemm ħafna episodji, ġifieri il-livell tar-refereeing fl-Italja fl-opinjoni tiegħi qiegħed f'livelli mhux għax qed imorru ħażin il-Juventus, għax fil-verità issa mhux sejri ħażin il-Juventus, imma il-livell tar-refereeing huwa qiegħed fuq livelli abissali, ġifieri il-livell ħażin ħafna. Jiena Joe ħalli niddiskuti naqra il-każ Kalulu Bastoni tat-tieni li sar fit-tieni karta safra. Jiena personali, orajt Kalulu der ħarġa jdejh. Imma naħseb Bastoni, jien personali naħseb illi Bastoni isu der li kien qiegħed it-teatru ħankomplu mat-tema tawdex, it-teatru Astra, mhux fl-Istadju San Siro. X'taħseb? Ifhimni, bħalma għadt l-ewwel Kalulu l-ewwel u qatt tajjeb intu wkoll, l-ewwel karta safra kienet xi ftit ħarxa wkoll, imbagħad ovvjament it-tieni waħda ir-referi tant taġġel orrajt veru li
kallu ħareġ ftit idejh, però daqshekk ma kellux jagħmel dik ix-xenata Bastoni huwa plejer tan-Nazzjonal, suppost għandu jirrispetta l-livell ta' plejer li hu. Bekk inganna l-referi kien pratikament bis-suffara fħalqu, saffar mal-ewwel ma qadx jaħsibha daqsxejn, jiena kont referi, kienu jgħidulna regolamenti hemm 17 perem wieħed mhux miktub 18 li huwa l-common sense. Allura seta' hemmhekk uża iktar il-common sense ir-referi la pennu ma ġiex fid-deċiżjoni tiegħu. X'imbagħad ovvjament il-VAR ma tistax tintervjeni fuq dik il-karta s-safra, xi ħaġa li trid ovvjament titranġa biex bekk daniġġjaw l-tim tal-Juventus qed ngħid kontra t-tim favorit tiegħu ovvjament l-Inter, però il-verità hija verità u ma tistax tibdilha. U bekk mbagħad ġara li l-Inter labu taqsima sħiħa bi plejer iktar għalkemm attakkaw ukoll, però l-Juventus ma għadux lura ddefendew tajjeb u ġabu draw fl-aħħar 5 minuti u ma kienx tkun sorpriża li kieku l-logħba intemmet fi draw. Ovvjament affarijiet fuq il-livell tar-referis Taljani sfortunatament il-livell dejjem qed jinżel l-isfel minkejja li għandhom il-VAR bl-assistenza kollha, rajna deċiżjonijiet anke tal-VAR illi huma kompletament żbaljati, Rocchi jara x'jagħmel, iktar koordinazzjoni bejn il-turn arbitrali li jkun hemm fil-pitch il-referi l-assistenti tiegħu il-rab uffiċjal, kif ukoll mal-kamra tal-VAR il-referis li jkun hemm hemmhekk għaliex mussew illi kampjonat sabiħ bħal dak Taljan illi daqshekk investiment jiġi mbagħad iddaniġġjat b'ċertu deċiżjonijiet illi għajmu polemiki u anke nistgħu ngħidu jifforsifikaw xi riżultati. Infatti għandna xi kummenti wkoll Renato Vella qed jgħidilna daħħalna l-VAR biex tkun assistenza referi iżda kemm kien aħjar mingħajra għax jekk qiegħda hemmhekk uża meta jkun hemm id-dubju u fuq dana għandi xi ħaġa xi ngħid jiena fuqha se niġi wara naqra ftit messaġġi għaw domanda wkoll għalik Roberto rigward minn Brady Buġejja rigward il-pjan tattiku ta' Spalletti jekk bilx miegħu il-pjan li juża Spalletti wara tkeċċija fosthom l-deċiżjonijiet li jinqalgħu plejers bħal Yildiz u Konsejsaw biex ukoll tibda tipprepara naqra fuq għadina Brady. Ovvjament Renato Vella qed jgħidilna li jixtieq jisma' l-opinjoni tagħna fuq il-logħba filwaqt li Karl Pajnis qed jgħidilna no wonder li l-futbol Taljan spiċċa l-laughing stock tal-Ewropa u kemm it-tim nazzjonali kif ukoll it-timijiet Taljani fl-Ewropa tilfu kull stima u rispett. Naħseb li din hija xi ħaġa li diġà tkellimna fuqha. Mela, rigward il-kumment ta' Renato, għax jgħat tajb ngħidilkom illi matul dan il-perjodu jiena wkoll għamilt xi ftit ta' riċerka u anke wkoll ħadd diversi pariri mingħand ex referees u ex linesmen ukoll li rreferewni għal dawn ir-regoli mill-bord tal-IFAB li huwa l-bord li jiddetermina l-liġi tar-referees illi wkoll ser nurikom qabel ma nkomplu nitkellmu fuq il-logħba u hawnhekk qegħdin taraw reviewable match changing decisions and incidents, ovvjament l-artiklu huwa bl-Ingliż. Hawnhekk qed jgħidilna li r-referi jista' jirċievi assistenza mingħand il-VAR f'erba' każi biss illi huma il-goal non-goal, penalty, direct red cards u mistaken identity. U dan ifisser illi kif qed ninfasizzalkom hawnhekk għalkemm kien hemm min staqsa fejn hi l-VAR ma tkeċċija ta' Kalulu hawnhekk qed naraw biċ-ċar illi għat-tieni karta safra din ma setgħetx tintuża. Hawnhekk qiegħda ċara abjad fuq l-iswed ukoll ser nipprovdi il-link waqt ir-riklami biex ovvjament kull min jixtieq jara l-affarijiet tiegħu jista' jagħmel biss qegħdin taraw Antonello. Nista' nintervjeni? Iva Roberto, tista' tgħid jekk ukoll?
Mela, fuq dar regolament. Iva, Tajjeb, mela, il-famuż VAR iddaħħal fil-logħba tal-futbol biex episodji ta' kontroversja suppost jinqatgħu. Tajjeb, niftakru fil-passat sitwazzjonijiet ta' gowl u mhux gowl, ballun li qabeż il-linja u ballun li ma qabeż, simulazzjonijiet, bla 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 bla. Però Alla jbierek, daw l-esperti kollha li għandna fil-FIFA u fil-UEFA ma ħasbux li jista' jkun hemm episodju fejn plejer inġustament jintwera t-tieni karta safra li ovvjament tfisser karta ħamra u jkun ta' dannu għat-tim tiegħu. infatti din deċiżjoni qed tiġi reveduta wkoll u dan il-każ tat-tieni karta safra jista' probabilità li ħajibda jiġi rivist mill-VAR mit-tazza tad-dinja l qudiem. Tajjeb, jiena tafu kif nitkellem, jiena nibqa' ngħid li l-VAR huwa r-rovina tal-futbol. U dak li ġara nhar is-Sibt kompla jikkonferma dak li naħseb jien. Għax kien hemm inġustizzja li rata d-dinja kollha, għandek it-teknoloġija suppost l-aħjar teknoloġija b'kameras f'kull kantuniera u f'kull ċentimetru li hemm fil-ground biex jaqbdu kollox u ma jaħrabilhom xejn u ssir dik l-inġustizzja. Bħalma semma Omar, meta l-Juventus labu mal-Lazio, inġustizzja oħra, penalty ċar fuq kabal, Alla jbierek min kien jara l-monitors laqqas biss irrealizza li kien hemm dal-episodju u kien hemm bosta episodji ta' timijiet differenti biex ma nsemmux il-Juventus biss li juri li dal-VAR huwa falliment. Il-VAR ered is-sbuħija tal-logħba tal-futbol. Illum plejer jiskurja laqqas jista' jiċċelebra. Biex taraw kemm flok morna l-qudiem il-futbol mar iktar lura. U xorta sitwazzjonijiet bħal daw ma jiġux korretti. Mela x'inhu l-użu tal-VAR? Kull rispett. U fl-Italja xi ħaġa tal-għaġeb, għax f'kull pajjiż hemm il-VAR imma dak li jiġri fl-Italja jew hemm hidden agenda jew ma nafx, onestament ħanitkellem. Jiena fil-fema tiegħi naħseb illi il-format li qed jintużaw Malta u ma nafx taqblux miegħi intom li huwa dak li se jibda jintuża sa b'mod sħiħ ukoll malli nerġgħu naqilbu għat-top 6 u l-bottom 6. Huwa l-aħjar format għaliex inti ir-responsabbiltà qed tmur fuq it-timijiet. Jiġifieri inti se jkollok żewġ opportunitajiet li ssejjaħ il-VAR jekk tiġi deċiżjoni tiġi favorik terġa' toħodhom lura ċ-ċansijiet. Imma jekk titlef, jekk titlob għall-VAR u l-VAR ma ttikx raġun, taflak saħħa u titlef l-opportunità li tirrevedi d-deċiżjoni. Jiġifieri jien minn jiena bniedem milli personalment bir-rispett kollu lejn kulħadd dejjem mill-VAR ili tajt qalbi, imma dis-sistema li qed tiġi applikata Malta naħseb li hija dik tas-sistema ġusta, ma nafx taħsbu fuq antom. It-Taljani jgħidu la VAR chiamata, aħna nsejħu l-Football Video Support ta' Malta. Jien personalment naħseb li tagħmel ħafna sens li qed tgħid Antonello, ġifieri għax speċjalment jekk iċ-chances jekk inti taqta' favorik ma titlifx dak il-koll għax jekk ikollok 4 episodji kontrik u jkunu kollha vera kontrik inti mhux fer li tista' tappella l-tnejn biss. Jiġifieri naħseb li hija sistema fair, jiġifieri għax tista' twaqqaf il-logħba imma meta għandek kważi ċertezza tista' tgħid għax inti aħna llum nafu illi il-coaches ħdejhom għandhom assistenti li qed jaraw il-logħba fuq il-on screen, ġifieri narajta kemm il-darba mor Turin fi żmien Allegri jitkellem ma' Padovin, eżempju li kienet jara l-logħba fuq l-iskrin tiegħu u jibda jgħidlu hemmhekk kien offside, hemmhekk u kważi jekk jikkontrolla l-coaches x'in għandhom jipprotestaw u jien le u le. Ġifieri jiena fuq livell personali il-VAR ma tantx teċitani għax kif qal tajb ħafna Roberto qatlet il-logħba jiena nkun il-ground ġew qed nara t-television ma tniex iqum nifraħ b'xin niskurja u nistenna ftit. Okay, go. Ġifieri dak l-emozzjoni tal-go tal-indiretta għatatienna. Imma jekk tintuża on call kif qed tgħidu u tintuża tajjeb hemmhekk
Nemmen li hija biċċa għodda li tista' tintuża b'mod tajjeb kif inhi, speċjalment kont naf li hemm regola li ma tieni karta safra ma mhux ħadd intervjeni l-VAR, ġifieri l-iżbal sar weħel xar lob, mhux ħajra fiha xar mid-dera la penna ma r-riżultat ma nbidilx, ġifieri l-ħsara saret, ġifieri u ma tistax titranġa issa. B'mod li t-tim jista' jgħid għax iħoss li tisofri inġustizzja u jekk isofriha qed jieħu raġun, naħseb li hija l-iktar mod fair kif tista' ssir. Ovvjament ma jkunx hemm abbuż minnha. Ovvjament. Le, ma lek ngħidlek dun nisma' naqata ġew fuq, ma lek jien għax ir-responsabilità se tiġi xxiftjata fuq it-timijiet. Qed tifhem ġew. Iva, jena li l-VAR hija ristretta biss għal dawk l-erba' każijiet gol jew le penalti jew le identità żbaljata u karta ħamra diretta. Naħseb li jew tkun open għall affarijiet l-inċidenti kollha li hemm. Però sistema li qed tintuża Malta hija tajba, però naqbel ukoll mal Roberto u sħabi illi mingħajr VAR il-futbol qabel kien hemm id-deċiżjoni tar-referi, ir-referi dejjem jiżbaljaw uman bħalma jiżbaljaw il-plejers, però hemm gowl ta' ma taħx lesta d-deċiżjoni u l-logħba tibqa' mexja biex dak il-wafqien kollu skurjajt toqgħod tistenna x'ħajkun ikkonfermat jew pereżempju gowl jitħassar għal offside għax ikollu pala tal-id il-qoddim dawk huma affarijiet redikoli għal-futbol illi żgur ma jagħmlux il-logħba tal-futbol eċitanti kif kienet qabel. Tajjeb ħafna, mela, għandna xi ftit messaġġi oħra x'naqraw ħalli mbagħad inkunu nistgħu nkomplu forsi x'hemm argumenti oħra li mit-tkeċċija u mill-deċiżjonijiet arbitrali x'niddiskutu. Mela, Brian Hamid qed jgħidilna proset diskussjoni interessanti, grazzi lilek Brian. Illi qiegħed issegwina ġewwa Bela qed jgħidilna li r-regola tal-VAR qiegħda l-ħamra diretta u żgur li trid tinbidel bħal dan il-każ. Kieku kien hemm il-VAR snin ilu il-Juventus kienu jitilfu mhux kampjonat wieħed iżda Alla biss jaf staqsu lil Ronaldo l-Brażiljan. Mill-ġdid għandna kummenti oħra minn Kajpanis u Renato Vella. Kajpanis qed jgħidilna illi vera vili biss il-Juve jafu wkoll xi jfisser li tinstera b'mod inġust. Renato Vella mhux qed jaqbel mal-ħsieb tiegħi tal-VAR kjamata fejn qed jgħidilna tista' titlef tnejn u fuq it-tielet ma tistax tipprotesta u taf li jkollok raġun imma mbagħad hemmhekk Renato. Il-VAR trid tkun inti responsabbli illi ma tajjatix għad-doġġ. Mela, ejja ħalli nitkellmu ftit issa fuq argumenti oħra marbuta fuq il-logħba. Pereżempju, kull ma tfadlilna 7 minuti u jien pereżempju nixtieq nistaqsikom ġo Federico De Marco li qed ikollu staġun eċċellenti u Piotr Zelinski l-awtur tal-gowl ta' rabħa li isu l-arja ta' Malta lil Zelinski għamlitlu tajjeb għax minn duskurja dak il-gowl kontra t-tim nazzjonali Malti il-Pollak isu ħarruh. Veru, De Marco u Zelinski konfermaw il-woli ewlenin tagħhom għall-Inter dan l-istaġun fejn qed jispikkaw għall-kontribut tekniku tagħhom u l-abilità li jimmaniġġjaw il-logħba fuq li binari għandhom is-Serje A s'issa l-Inter, Champions League u l-Koppa Italja. De Marco huwa pilastru indiskutibbli fuq il-ġemp tax-xelluk, kapaċi jaqgħad ħiliet difensivi ma' kontribuzzjoni offensivi bħala attakkant addizzjonali. Huwa kruċjali wkoll għall kostruzzjoni tal-lob grazzi għas-seq xellugija tiegħu u l-abilità tiegħu li joħloq iċ-ċansijiet. Fuq Zelinski dana qed jirrappreżenta avvanz tattiku kwalifikattiv fin-nofs tal-ground u joffri riżorsi sewja għal rotazzjoni u l-ġestjoni tal-enerġija fil-pitch. U joffri kwalità u imprevedibilità kemm bħala starter kif ukoll meta jkun sostitut u hekk in-nofs tal-ground tan-nerazzurri isir aktar profond u versatili. Għalhekk iż-żewġ plejers huma kruċjali għal coach tal-Inter f'termini ta' rotazzjoni u l-abilità li jiffaċċjaw sfidi f'kompetizzjonijiet diversi u dana jiżgura kemm spinta laterali kif ukoll il-lob ta' kwalità fin-nofs il-ground tal-Inter. Omar, plejer li laqatna ħafna jiena matul il-logħba għalkemm beda ħażin, imma mbagħad isnerajtu kien qiegħed jirkupra. Il-gowler ta' Juve De Gregorio. X'tajt? Fuq De Gregorio
għaw ħafna mixed feelings mas-supporters Juventini. Jiena wieħed illi dak li jilbes l-arma normalment niprofa niddefendih, ġifieri nibqa' warajh nibqa' nissapportjah dan. Il-problema tal-gowler Antonello hija li jekk jieħu żball il-gowler m'hemmx min jirranġa warajh. Ġifieri sar żball, sar gow. L-ewwel gow kien daqsxejn ħażin, mhux kien ħafna ħażin fuq, ġifieri kien hemm devjazzjoni sfortunata ta' Cambio li ma nafx għal ma raġuni prova joħodha b'sieq mhux bl-oħra. Però mbagħad kif qed inti fil-logħba l-bieraħ ssib żamna fil-logħba għax l-Inter attakkaw, kellhom iċ-ċansijiet tagħhom u għamel 4 saves bellezza. Ġifieri imma kif qed il-gowler jekk jieħu żball f'logħba li aħna ma jkollniex chances ta' gows u ma niskurjawx, jew konna gow wieħed biss u jagħmel żball u jaqla gow, l-iżball tiegħu ħajdejjem ħajder iktar. Jiena wieħed illi mhux ħanejt mhuwiex ta' Juve kif hemm ċertu supporters jgħidu, jista' jkun aħjar ħanejdlek iva żgur. Ġifieri hemm goalers world class iktar minnu bla dubju, però ma naħsibx li huwa goaler diżastru kif qed jipprovaw ipenġuh speċjalment il-medja Taljana. Ġifieri da meta ġie mal-Juventus is-sena ta' qabel ħal goaler tas-Serie A. Issa ħabib tiegħi dil-ġimgħa kitib li post u sa ċertu punt vera meta tkun ma' tim żgħir jew ta' nofs il-klassifika li jaqla ħafna ġudz, għandek ċans taqla tilqak ħafna iktar u tidher tajjeb. Meta tkun tim kbir mal-Juventus li jkollok żewġ ġudz f'logħba jew tlieta, jekk ma tilqahomx ħadd idher ikraħ. Ġifieri ma teams żgħar ta' forti taqla l-gows u tagħmel ħafna saves, ma teams kbar ma taffordjax, m'għandekx dak il-lussu. Jekk nista' nżid kumment żgħir il-ħabib tagħna għalimna fuq il-VAR ta' Ronaldo u Juliano naqbel miegħu fl-ewwel round imma jekk ikun hemm il-VAR kien ikun hemm penalty ta' Taribo West fuq Inzaghi fl-istess staġun. Ħaġa ħadd qatt ma jsemmiha. Vera, u naħseb l-ewwel darba qed tismaħha għalkemm. Fittxuha u ssibuha u taraw kif tara fuq u mbuttaħa l-isfel. Yes. Biex nikkummenta ftit fuq Di Gregorio. Ija mela, xubbat rridak twieġeb mela, qabel ma tkellem fuq Da Gregorio, Roberto, ma mbagħad irridak twieġeb id-domanda ta' Brady fuq il-pjan tattiku ta' Spalletti wara tkaċċija għaliex il-ħin Jiena ma nafx Omar jaqbilx miegħi, però naħseb dal-gowler għandu difett. X'inhu huwa dad-difett? Li meta f'logħba jagħmel ħin twil spettatur jitlef il-livell ta' concentration tiegħu. Meta jkun il-ħin kollu taħt pressjoni, joħroġ il-potenzjal tiegħu. U għalhekk meta kien mal-Monza kien jibrilla, però bil-kontra mal-Juventus ħafna mid-drabi għax il-Juventus speċjalment issa taħt Spalletti qed jispiċċaw jiddominaw il-logħb. X'qed jiġri? Jitlef il-concentration tiegħu u mal-ewwel xut li jiffaċċja bum, gow. U dak hawnhekk jiena tgħux għalik Omar, però ma naqbilx miegħek, ma naħsibx li huwa gowler tal-livell ta' Juventus. Meta jkollu daw il-ups and downs fil-concentration tiegħu u ħanazzarda ngħid li Di Gregorio huwa wieħed mill-liabilities li għandhom il-Juventus fit-tim tagħhom. Jiena naħseb id-diriġenza għall-istaġun li jmiss l-ewwel ħaġa li għandha tagħmel hija li tfittex goalkeeper li jagħmel differenza. Di Gregorio mhuwiex goalkeeper li jagħmel differenza. Pier Micheli qed isemmi l-Perin. Laqqas Perin. Ħanajdlek, ma tistax tiġġieled għall-unuri u tilab keeper li għamel l-aħħar 3-4 staġuni bil-qiegħda. Ma tistax. Jiti kollok keeper li qiegħed fl-aqwa tiegħu, mhux keeper li qabad it-triq tan-niżla. Alright, ma jistgħux il-Juventus jiena li jmorru għall-karne seki tal-Atalanta. Dak gowler ta' livell li jżommok fil-logħba u għadu żgħir, għal dak missommaru l-Juventus mal Di Gregorio. U jiena ħanejdlek Omar, ma nafx taqbilx miegħi. Ħafna players, goalers any position, ikollhom dak li jiena nsejjaħlu a one season wonder. Jagħmlu staġun daw top of the form, kulħadd jgħid il-Madonna xi plejer u trasferiment flop. U għandek it-toqol tal-ger ukoll tagħmel differenza, tilgħab il-ger tal-Monza mod, tilgħab il-ger tal-Juventus, Milan, Inter. Ismani, ħanfakkar. Meta l-Monza telgħu Serie A, Di Gregorio laqqas biss kien meqjus bħala titolari tal-Monza. Dak kien ir-riserv dal-titolari kien weġġa, daħalu u sam postu. Ġifieri biex naraw f'liema livell. U kemm kienu jgħidu li Giuntoli u Motta
ippreferaw lilu minn Szczesny għax għandu distribution b'saqaħ tajbin. Jiena b'kull rispett ma rajt ebda differenza da fid-distribution Ma rajniex. bis-saqaj, jiġifieri jew kienet xi skuża biex jeħilsu mill-paga ta' Szczesny għax kellu paga għolja, imma jiena għalija dak kien wieħed mill-flops li għamel Giuntoli kemm dan mal-Juventus. U Cup Miners. M'hemmx tara. Jiena għalija s-sena d-dieħla l-Juventus għandhom jiffukaw biex ikollhom keeper ta' livell. Għax qed iħallu ħafna punti ħabba dal-lack of concentration tal-goalkeeper. Huwa evidenti għax ħanejdlek. Anke l-ewwel goal semmejtu inti, mhuwiex reattiv il-keeper. Inti anke t-tielet goal. Orrejt għamel logħba jaqla ġo fih, imma wejja tibqa' ċass. It-tielet goal id-dubita kemm rax xut, imma naħseb kien motti fuq il-Bloccatelli, ma naħsebx li kellu ċans. Omar, kieku kien Buffon, kieku kien Donnarumma, kieku kien Manjan, bl-istin tiegħu ta' keeper kienu jsalvah dak il-ballu ma kienx ixut b'saħħtu. Le, ma kienx b'saħħtu. Ma tibqax wieqaf tiċċassa li l-ballun diħel fil-lasta. Alright. Le, dik jagħmilha għandu ħabta jagħmilha li meta jaqta' qalbu malajr ħossa wkoll. Le, għal-Juventus biex jiċċelenġew għall-unuri għandhom bżonn keeper ta' kwalità. M'hemmx way oħra. Jiena diżappuntat ħafna ġifieri bil-ħaġa jaqla goals redikoli, mbagħad jġiblek safe, stop corner. Tgħid tal-ġen, imma mbagħad xuġġo fih, literalment bħal tieni gow tal-Lazio, xuġġo fih, bum, gow. M'hemmx. Fimt il-graf. Mhux konsistenti. Filli għaw fuq, filli għaw isfel, m'hemmx konsistenza. U l-Juventus u t-timijiet kollha li ċċelenġew għall-unuri għandhom bżonn keeper ta' konsistenza. Il-keeper huwa eżit. Il-Juventus, il-Milan ta' Sacchi, il-Milan ta' Capello, kollha rebħu b'keepers ta' livell. Jekk ma jkollokx keeper, issa ngħiddihom jaqfaw fuq di. Il-Juventus għandhom keeper Taljan li mhuwiex keeper tan-Nazzjonal. U dik tgħid kollox. Kemm il-darba l-Juventus kellu keeper li mhuwiex tan-Nazzjonal. Meta kellhom il-Tacconi pereżempju, qatt ma kien jilgħab man-Nazzjonal. Ma xorta kienu ikun majjed. Kien ikun riserv. Alright, il-Juventus għandhom bżonn keeper. Issa kux Taljan, kux any nation li jkun titolari man-Nazzjonal. Mhux keeper li normali, nsejjaħlu hekk. Mela, 30 sekonda, Roberto, fuq il-pjan tattiku ta' Spalletti wara tkeċċija, ħallu wieġbu dik id-domanda u morru mill-ewwel Club News għax il-ħin allokat għal din parti għadda. Mela, fuq il-pjan tattiku Antonello ħanejdlek. Meta tim jispiċċa baxxa minni, speċjalment fl-ewwel taqsima, bħala coach, inti tħadd irraġuna aktar x'għandek bżonn. Kwalità jew kwantità. U Spalletti ovvjament kellu bżonn kwantità fiżika fit-tieni ħaf. Għalhekk għamel dawk il-bidliet. Kieku l-logħba baqgħet 2-2, nibqa' ċert li kulħadd jgħid Spalletti l-magician, top coach u kollox. Ma ġil-gow ġil-tielet gow. Ġifieri jiena kif qed. Naħseb il-Juventus kollox ma kollox kien ħaqhom jieħdu punt minn din logħba. Għax kellhom spiritu kombattiv, baqgħu jissiltu sal-aħħar, imma kienu sfortunati li qalgħu tielet gow eżatt ma tmiem il-logħba. Ġifieri m'hemmx xi tbiddel fuq il-pjan tattiku. Sewa wis, mela, Joe Bajada, President Interclub Gozo, Omar Busuttil, Juventus Club Cuore Bianconero. Forsi tunna naqra l-aħħar aħbarijiet u informazzjoni fuq il-klab rispettiv tagħkom jekk jogħġobkom. Joe. Minna ħatan aħna l-Interclub Gozo ġejna wafqa fid-9 ta' wissu 2015 u aktar minn is-sena l-oħra biex niċċelebraw l-10 anniversarju tagħna. Il-klabb ospita l-ex leġenda tal-Inter u l-Brażil Maicon u ovvjament dan gawdaw minnu l-partitarji kollha tal-Inter mhux biss membri tagħna iżda wkoll dawk kollha li xtaqgħu. U nhar l-24 ta' Ottubru qabel il-logħba tas-Serje A bejn Inter u Fiorentina fl-Istadju San Siro konna wkoll ippreżentati bi flok bil-numru 10 fuq il-pitch u dana kien rikonoxximent
flimkien ma' tliet klabb oħra internazzjonali oħra għal partitarji ta' l-Inter. Nagħlaq billi hawnhekk narraf fejn aħna ninsabu, l-Inter Club tagħna qegħdin nużaw grazzi għal Kumitat tal-Għaqda tal-Armar tal-Madonna tas-Saffros f'Kerċem, il-kwartieri tagħhom ikun miftuħa l-lobiet kollha tal-Inter, nilqgħu hemmhekk mhux biss lill-partitarji interisti, iżda partitarji kollha tal-futbol Taljan u anke dawk Maltin li jinsertaw ikunu għawdex nistidnuhom jiġu magħna biex jaraw din il-logħba. Nieħu l-okkażjoni ringrazzja wkoll lill-Kumitat taċ-Ċentru ta' Kerċem li jinsab ftit il fuq mill-Knisja parrokjali ta' Kerċem hemm kantoniera u fitri Don Anton Kalleja Street hemmhekk hemm il-klabb fejn niltaqgħu aħna. U merħba lil kull min jiġi magħna. Tajb ħafna. Omar? Mela, jiena fil-verità m'għadniex membru fil-Kumitat, ovvjament għadni membru fil-Juventus Club Malta Cuore Bianco Nero. Il-premises ta' klabb illum jinstabu Stradarja l-Ħamrun, viċin ta' Top Choice, fil-kafetterija ta' klabb stess li jisimha Le Zebre. Nistieden il-Juventini kollha jingħaqdu għall-attivitajiet li organizza l-Kumitat kif ukoll għall-lob, hemm ambjent Juventin. Dal-aħħar saru improvements kbar fuq l-istruttura ta' klabb biex ikoll iktar identità Juventina u flimkien naraw il-lob noħolqu atmosfera u hopefully niċċelebraw xi żewġ rebħiet l-emmolaw. Mela, grazzi Joe, grazzi Omar, grazzi Roberto tal-interventi tagħkom matul dan il-programm. Ibqgħu magħna li tisimgħu għal waqfa ta' 3 minuti biex tisimgħu wkoll il-pariri kummerċjali tan-nies li sponsorjaw dan il-programm kif nitlu lura se nitkellmu fuq suġġett kompletament differenti ma' panel kompletament differenti. Għaldaqstant, ibqgħu magħna għaliex dalwaqt ser nkunu magħkom. Għalissa immorru għar-reklami. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin prezzijiet ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tini parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa mill-serje A Taljana ser nkunu qegħdin niddiskutu realtà kompletament differenti il għaliex ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn il-kampjonati nazzjonali amatorjali lokali permezz ta' panel oħra ta' nies differenti. Fil-fatt jirrappreżentaw il-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed għandna l-Segretarju tal-St. Andrews Godfrey Borg u l-Viċi President tal-Athletic Robert Magro u għal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tnej għandna lil Nikolaj Karwana għal Dingley Swallows li huwa l-coach. Ovvjament għandna magħna wkoll il-mistieden residenti Joseph Magri li apparti għal din nofsija se jkun qiegħed jagħmel rwol doppju għax ovvjament apparti il-rwol ta' mistieden residenti Joseph tkun ukoll qiegħed tiddefendi l-bandiera tar-Rabat. Nsellmilkom u nirringrazzjakom ukoll tal-lejla qegħdin tinaqdu magħna. Mela, qabel ma nitolbok tagħmel għall-introduzzjonijiet tiegħek, Joseph, ħanurikom għall-grafika taż-żewġ klassifiċi. Ħanibdew bil-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed fejn taqta għat-tard li qegħdin fuq quddiem u għandhom naqra gap. U tista' tgħid is-sitwazzjoni f'nofs il-klassifika għandna ġiex ġlidiet naqra jaħarqu sew fiż-żona promozzjoni fejn għandna 4 timijiet marbuta fi 3 punti u anki fiż-żona relegazzjoni fejn għandna 7 timijiet f'6 punti ta' min jirrimarka wkoll l-istilla li hemm immarkata fejn Victoria Hotspurs u Zejtun Corinthians il għaliex dawn qatt iridu jirkupraw logħba li kienet ġiet mħassra minħabba il-maltemp. Min-naħa l-oħra għal fini tal-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali tnejn għandna l-Kalkara li wkoll qegħdin maqtuwajn imma mbagħad għad għandna telliqa tajba wkoll għaż-żona promozzjoni. Joseph, nixtieqek forsi tintroduċi naqra s-suġġett tal-lum. L-ewwel qed insellem is-sħabi kollha, speċjalment il-ħabib tiegħi Nikolaj, ex-ġar ukoll. Nsellimlu u nirringrazzjahom tal-li sabu ħin biex jinaqdu magħna llum. Le, kif qed tajjeb inti Antonello jidher li għandna ġiex kampjonati pjuttost interessanti. Ħanitkellem ovvjament fuq l-Amateur 2 għax jiena t-tim tiegħi tar-Rabat hemm ukoll jieħu sehem f'dil-kompetizzjoni li sfortunatament ngħid għalkemm forsi mis-sena l-oħra law sar ċertu improvement. Ovvja jidher li ma lħaqniex ċertu għanijiet, però nemmen illi bil-ħidma li qed issir naħseb mhux qegħdin fi triq il-ħażina. Għandek Kalkara illi naħseb bażikament iktar ma joqrob iż-żmien baqgħu konsistenti tul l-istaġun u wkoll naħseb qed jilħqu lan tagħhom li jitilgħu. Ovvjament minkejja rivalità ħadd ma jista' jneħħi l-mertu ta' Dingley u minn hawn għalkemm forsi rivali nifraħ ħafna ħabib tiegħi Nikolaj u lit-tim tiegħu għas-suċċessi li qegħdin jagħmlu għar-rebħa tajba li kisbu. Nhar il-ħadd jiena Nikolaj nafu kemm huwa dedikat, kemm jaf imur mal-plejers, kemm jinżel għal-livell tal-plejers. Kien ukoll ex-plejer ta' Rabat, dik xi ħaġa li għandu jkun kburi biha naħseb jien. U ovvjament imbagħad għandek l-imsida li wkoll qegħdin ikunu konsistenti ħafna ovvjament naħseb rajna però ħaddin li naħseb minn ftit li segwejt kienu naqna aħjar mill-imsida tantu hekk kisbu ir-riżultati li xtaqu biex issa qegħdin it-tieni post. Mentri mbagħad Amateur 1 għandek ħanejtek li iktar interessanti għax kif qed inti qisek qas tkun taf bażikament apparti ħadd-tard li issa nqatgħu naqal fuq, nemmen li t-timijiet l-oħra qisek speċjalment in-naħa t'isfel tar-relegazzjoni jidher li huwa interessanti u rridu nsemmu wkoll qisla li dal-aħħar li ħattru l-Edmond Lufi coach għarax passamlu fil-li kienu ħajqgħu f'daqqa waħda minn is-sejjer żball qegħdin 10 post ġabu 3 jew 3 rebħiet infila. 4 rebħiet konsekuttivi ġifieri dak huwa naħseb qisla sabu the right coach naħseb at the right time.
Sewa wis, infakukom kolli qegħdin live għal kull min jixtieq jintervjeni u jsaqsi xi domanda lil mistednin li għandna fuq il-panel tal-lum għandkom is-sezzjoni tal-kummenti miftuħa fil-fatt Renato Vella diġà qed jifraħ lill-mistednin li għandna biex il-lejla jitkellmu fuq il-kampjonati. Mela, ħalli nibqgħu fuq l-MHR2 qabel ma nibdew nitkellmu fuq l-MHR 1. Nikolaj. Nsellimlek, merħba lura fuq botta u risposta. Għandkom taqtija interessanti ħafna intom l-imsida ta' xbiex l-imdina forsi tina xi ftit kummenti wkoll fuq l-istaġun tagħkom sissa, jekk jogħġbok. Nsellem lill-panel u min qed segwina. Naħseb sissa l-istaġun miexi naħseb fej bdejna il-ħidma tagħna fil-bidu tal-istaġun. Għatfadal seba' finali. Naħseb bħalma tidher il-klassifika jagħti bilanċjat ħafna. U dejjem tibqa' tieħu logħba u tkun lest għal kollox. Għaliex kull tim li jikkompeti tara riżultati. It-timijiet li forsi mhumiex qegħdin ma naħa ta' fuq ukoll qegħdin jagħtu logħba lit-timijiet kollha. Allura dak jagħmel kampjonat iktar bilanċjat. Nibqgħu sajna mal-art ħalli tragward tagħna fl-aħħar tal-istaġun nkunu l-ħaqnija. Fatti wkoll nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika bħalissa din li tinsabu t-tieni 31 punt u bafem konna din ngħidu msida 30 u tax biex 18 u hawnhekk Renato Vella qiegħed jinformana li t-tim li qiegħed ittielet bħalissa fil-klassifika imsida St. Joseph mid-dera jidher illi neħew il-coach wara t-telfa miksuba appuntu fil-konfront dirett tal-bieraħ. Ma nafx tgħidilna xi ħaġa fuq il-logħba tal-bieraħ, Nikolaj, din l-imsida qabel ma naqbdu. Naħseb konna ġejjin mir-riżultat negattiv ma' Siġġiewi. Allura kienet importanti ħafna li kontra l-imsida ninżlu u nġibu riżultat pożittiv. Kienet logħba naħseb il-bilanċjata, naħseb il-ġistimijiet rridu xi ħaġa minnha, ovvjament anke l-fatt li tax biex qed jersqu viċin iżjed tagħna, allura bil-fors ridna aħna b'mod speċjali u anke naħsum li l-imsida rridu jieħdu xi ħaġa minnha. Ħriġna aħna fuq naħa rebbieħa, naħseb kien jimeritana wkoll li nieħdu 3 punti għax naħseb konna tajjeb u hekk ħriġna u rġajna sibna postna fit-tieni post. Jekk ma jimpurtax Antonello, kemm nikkummenta naqa' fuq din logħba, bażikament li ġara hemm min fl-imsida jaħseb illi għandu Real Madrid mentri fil-verità ħaddin li ħarġu b'saqjhom mal-art. Ovvjament hemm preċiżazzjoni żgħira Joseph, ovvjament nżommu. Le, mhux qed noffendi l-ħadd, bażikament li ġara ħaddin li żammew saqjhom mal-art labu l-logħba tagħhom l-imsida naħseb xi kultant jaħsbu li huma kif qed Real Madrid ħarġu overconfident u fil-verità ħareġ riżultat li kien meritat il-ħaddingli. As simple as that. Eżattament, ovvjament wieħed jipprova, kull tim jipprova jagħmel l-albu tiegħu biex iġib ir-riżultat iżda mhux dejjem ikun possibbli. Min-naħa l-oħra ħallibgħu fuq l-MHR 1 issa, ħanibqgħu tedejn fil-klassifika. Godfrey, insellimlek anki lilek merħba lura. Tinsabu fl-eqel ta' ġlieda kontra relegazzjoni għalkemm il-forma tagħkom bħalissa mill-daqqatajn li qed nara ma tantx tidher xi waħda daqshekk pożittiva fejn irbaħtu waħda mill-aħħar 4 logħbiet. X'inhu jiġri attwalment? Ifhem. Min-naħa tagħna għadna ġejjin minn telfa kontra Żejtun il-bieraħ. Il-logħba ta' qabel ġejna Droma ħal-Kirkop u konna rbaħna lil Rendi. Ifhem, it-triq hija twila, hemm diversi timijiet li qed jiġġieldu għar-relegazzjoni. Nilagħbu logħba, kollox jista' jiġri fil-futbol, taf tikseb il-punti ma ta' fuq u titlef ma ta' taħt. Il-futbol bekk sabiħ.
naraw, nimxu naraw. Temmen li għandkom materjal biżżejjed biex issalvaw? Ifhem, nemmen ta' għax kapaċi bħal l-oħrajn. Godfrey, Ovvja. Mela le? jekk ma jimpurtax insaqsik. Jiena niftakar sa fl-2023 klajtu first, Iva, the champions, ġifieri kontu jiskom dejtu triq. X'ġara biex kważi spiċċajtu qabel tal-aħħar, forsi fis-sajf ma sar xogħol tajjeb, forsi ifhem. Tlajna fit-Challenge League wara diversi snin. U rġajna waqajna taħt it-tmexxija tal-Ufi. Rġajna tlajna u rġajna waqajna. Is-sena l-oħra spiċċajna mal-ewwel 6. U dis-sena l-antana kien ovvjament li nippruvaw nerġgħu insaħħu l-iskwadra biex nippruvaw tiċċalinġja, inti dejjem timmira il fuq kemm tista'. Ovvjament, ir-riżultati ma ġewx, l-ixju tal-barranin jaffettwaw wkoll. Issa grazzi tal-Alla ġibna ġiex barranin ġodda illi qed irendu, qed jagħtu l-kontributi tagħhom. ġifieri bażikament forsi qed tgħid li fis-sajf stajtu għamiltu xogħol aħjar, jista' jkun minn kif qed nifhmek jien. Ifhem, l-iskwadra li kellna s-sena l-oħra bażikament żammejna nukliju minnu. Ovvjament daħħalna fl-iskwadra wkoll plejers ġodda żgħażagħ illi stajna li setgħu jagħtu kontribut kemm lill-youths kemm il-tim tal-kbar għax dik aħna nemnu fija. Ovvjament dejjem tipprova tagħmel l-aħjar inti, però mhux dejjem irnexxielek. Però nemmen illi bil-plejers li għandna naslu. Mela, qabel ma nkomplu, kemm wieġeb waħda lis-Sur Joseph Kuxkir li sfortunatament kelli nħassarlu l-kumment. Il-Kamra Sportiva għandha policy illi tagħti coverage kemm tista' il-futbol lokali u tagħti spazju lill-4 diviżjonijiet. Il-Premier li qed ikollna coverage regolari tiegħu anki iċ-Challenge League bħallhom il-kampjonati nazzjonali amatorjali. M'hemm ebda element ta' mistrija, anzi hija huwa dmir tagħna illi u qed nieħu responsabbiltà bħala editur il-futbol lokali intuh l-importanza li jixraqlu u le dan ma nagħmluh mingħajr ebda mistrija bħalma qed tipprova tallega inti ovvjament il-kumment ġie mħassar mill-ewwel. Jiġifieri ovvjament aħna nistidduk li jissegwina issek il-kontenut li ntellaw fuq il-futbol lokali ma jogħġbokx m'hemmx għalfejn ngħidlek jiena x'għandek tagħmel. Però huwa punt li xtaqt nippreċiża mill-ewwel fuq dana. Robert, insellimlek merħba fil-programm tal-lejla ħalli issa anke nisimgħu kumment minn għandek. Min-naħa l-oħra li Athletic ġejjin minn 4 suċċessi konsekuttivi u issa nistgħu ngħidu hekk tħaltu sew fil-battalja għall promozzjoni. Nitolbok tixel il-mikrofonu, Robert. Hekk jogħġbok. Naħseb, all right, ekkux. Iva, grazzi. Insellem lilek Antonello lill-mistiedna kollha u s-segwaċi kollha tal-paġna Fem Popolari tiegħek. Li Athletic bdejna ħażin ħafna fil-verità aħna. Kellna l-ewwel 3-4 robiet ma kinux xejn pożittivi. Issa kil-Bambini Rid badna ran tajba ta' 11 il-logħba, irbaħna 10 u ġejna waħda dru. Jidher illi hemm taqtija jien għalija minn kif nara klassifika bej 5 timijiet li jista' jinbidel kollox, baqa' 10 logħbiet illi f'dawn l-10 logħbiet hemm 30 punt available, jiġifieri jista' jsir kollox. Jiena però għandi domanda li nixtieq nistaqsi l-erba' li intom tista' tgħid għax hawnhekk anke lil Joseph nixtieq ninkludi fiha. Din is-sena qed nara, speċjalment fil-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali wieħed, illi mill-bidu tal-istaġun ħassejt li ser ikun wieħed interessanti u bilanċjat. Qed naraw l-istess ħaġa anke fil-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2. Voldir minkejja l-fatt li bħalissa l-ewwel post huwa ftit distakkat.
Dan jikkonferma dal-fatt li għandna żewġ kampjonati bilanċjati fit-tielet u fir-raba' saf tal-futbol lokali. Taqblu miegħi jekk ngħidilkom li dan qed jikkonferma li l-livell f'taż-żewġ kampjonati qiegħed jogħla u anke l-fatt qed naraw kampjonati bilanċjati? Iva naqbel miegħek il-livell li qed jola u ħaġa li però għalkemm il-livell qed jola ħaġa li tidher naqgħod diżappuntanti hija illi naħseb f'ċertu timijiet ta' ċertu sections naraw players li qegħdin b'self jew marru mod permanenti li kienu f'nurses ta' timijiet tal-Premier. Jiġifieri għalkemm naħseb issib iktar Maltin ta' livell f'daw id-diviżjonijiet milli fit-tim ta' Premier huwa tajjeb għax daw id-diviżjonijiet qed ittihom il-ħajja u kif qed inti qed jiġi ħafna aktar interessanti. Però mbagħad biex ma rridx niddevja mis-suġġett, jista' tkun wirja diżappuntanti ħabba li tfal ta' nurseries ta' timijiet tal-Premier mhumiex qed jagħmluha mal-first team tal-Premier, ġifieri dik minn dak il-punt biss huwa negattiv. Però naqbel miegħek li iktar ma jgħaddi żmien daw it-tip ta' kampjonati iktar qegħdin jiġu segwitu relevanti. Mela, Godfrey, Nikolaj, Robert, fidejkom biex Minn naħa tiegħi rigward l-Amateur League 1 u l-Amateur League l-Amateur League 2 fuq daw żewġ kampjonati. Iva. Jina kif għal Joseph ukoll il-kampjonat huwa interessanti għal raġuni il-huwa. Jintlab fuq ġiex rounds, m'hemmx sim ta' relegation pool jew ta' championship. Kulħadd jilgħab kontra ġiexin darbtejn. Ġifri m'hemmx. U dak jagħmel il-kampjonat iktar interessanti hekk kif inhu bħalissa. U dik konna qabilna il-klabs kollha kemm aħna fil-laqgħat li għamilna. Robert, Nikolaj. Fil-każ tagħna aħna wara 15-il sena fl-ewwel diviżjoni inkluża fil-Premier ukoll. Din hija xi ħaġa ġdida għalina li nilagħbu Amateur 1. Nista' ngħidlek illi l-aħħar tim fil-klassifika jista' jirbaħ l-ewwel tim fil-klassifika. On the day, it-timijiet huma kollha bilanċjati, huma viċin xulxin. Ġifieri, eżempju, aħna l-aħħar logħba li labna kontra l-Mellieħa nistgħu ngħidu illi sofrejna ħafna u nista' ngħidlek illi daqsxejn lakk ukoll irnexxielna nsibu gowl lejn l-aħħar ħin tal-partita u irnexxielna nieħdu 3 punti. Biss però nemmen li l-livell qiegħed jitjieb bis-saħħa ta' ċertu players li mhux qed isibu spazju kemm fil-Premier u kemm fl-ewwel diviżjoni u qed jinżlu jilagħbu kemm fl-Amateur 1 u kemm fl-Amateur 2. Allura il-livell f'dak il-każ qiegħed jogħla. Iva. Naqbel anka ma' komplementa sħabi hawnhekk iva naħseb li l-livell anka fil-kampjonat Amateur 2 żdied naħseb it-timijiet kollha għamlu l-homework tagħhom u bħal medin jgħidu dawn in-nies il-fatt li forsi hemm players li mhumiex jingħataw spazji fil-kampjonati l-oħra qed jagħmlu iktar interessanti l-Amateur League 1 u l-Amateur League 2. Naħseb li kulħadd għamel homework tiegħu u naħseb timijiet forsi li anke fl-Amateur League 2 qegħdin warajna u wkoll qegħdin jagħtu logħba lil kulħadd. Dan jista' jgħid għaliex mas-siġġiewi tlifna l-punti wkoll. Eżattament, huwa wkoll qed jgħin biex qed ikollna diversi ovvjament kapovolġimenti tas-sitwazzjoni. Qed nara Renato Vella li miġġiet jgħidilna dan il-fatt li qed isir iktar interessanti għax il-plejers żgħażagħ jippreferu jilagħbu u milli joqgħodu fuq il-bank u kull tim qed jidher organizzat. Joseph, ma nafx għandek xi domandi x'tistaqsi lil Robert u Nikolaj f'dan l-istadju? Nikolaj nsaqsi kważi kull jum fitri, ġifieri ma tantx għandi xi nsaqsi ħawle, però ovvjament nawguralu li jibqa' sejjer tajjeb kif jgħid onestament jaf kemm nirrispettah u jalla jikseb dak li jixtieq. Meta bin-naħa ta' Robert qal li ħallija kien ilkom 15-il sena fil-First u l-Premier, ġifieri l-ewwel sena li qed tilagħbu second hux hekk Robert? Wara 15-il sena. Ekku, korrett. Jekk ovvjament titilgħu
għandkom biżżejjed pjan biex iżommu postkom hemmhekk jew kif taqbad tgħid? Ġifieri jekk titilgħu għandkom qed tippjanaw biex iżommu postkom fil-first? Challenge League. Eżatti. Ħanejdu hekk. Kulħadd, kull min qiegħed jilgħab fil-kampjonat, kulħadd jixtieq jitlaq. L-ewwel diviżjoni aħna inħossu li hija d-diviżjoni perfetta għat-tim tagħna ta' ħallija. Ovvjament il-pjan huwa li aħna nilagħbu fl-ewwel diviżjoni. Ġifieri iċ-ċans jidher li qiegħed hemmhekk bħalissa ninsabu t-tieni post għalkemm il-Viktorja qegħdin blob inqas jista' jkun illi kif jirkuprawha skont dak ir-riżultat. Imma iva, jekk il-Bobby Irid tiġi il-promozzjoni aħna tragwardana ikun illi nżommu kemm jista' jkun postna fl-ewwel diviżjoni iva. L-ewwel iktar tibda tħassibkom, ħan nsaqsi id-domanda liż-żewġ kontendenti għall promozzjoni. L-ewwel iktar tim li forsi qed jinkwitakom u qed tarawh bħala ostaklu lejn l-għana ħari tagħkom. Ovvjament f'dal każ tixtukom taskludu l-Lattar Kalkara minħabba li d-distak huwa naqra kbir bħalissa. Kif diġà spjegajt u tkellimt bejn it-tieni fejn qegħdin aħna u l-ħames post kollox jista' jiġri. On the day kulħadd jista' jerbaħlek fl-Amateur One. Ġifieri ma nistax insemmilek tim li huwa li aħna nibżgħu aħna issa kull logħba hija finali għalina. Nippreparaw qabel kull logħba li nkunu ħanilagħbu u dejjem nippruvaw nagħmlu l-aħjar li nistgħu biex inġibu l-punti massimi ħalli nżommu it-tagħmel tagħna biex nieħdu promozzjoni. Nikolaj. Nassum li ġielova diffiċli nhar il-ħadd kontra l-Kalkara, ġifieri hija faċli xejn biss il-logħbiet u bħalmet qabel fadal seba' finali kollha għandhom l-isfidi tagħhom u l-istess nippreparaw logħba nipprovaw nitlu fid-dettall biżżejjed biex inkunu il-plejers inkunu preparati sew u nipprovaw nelbu kull ostaklu biex il-tragward tagħna fl-aħħar mill-aħħar jiġi milquh. Pier Micheli qed jgħidilna proset dak li jkollok pjan mhux titla u wara staġun terġa' taqa' jrid ikollok pjan tajjeb għal futur. Godfrey intom min-naħa tagħkom. Xi tim li qed tarah li jista' jaħrab fil-ġranet li ġejjin ta' min isemmi wkoll li nhar il-ġimgħa tkun konfront mill-liqa. Ekku, nhar il-ġimgħa għandna do or die match, hija logħba importanti, ovvjament fadal il-logħb, tista' tirbaħ ma' kulħadd, tista' titlef ma' kulħadd. Però kif għad fil-bidu, inti tmur u tilab logħba. Kif għatlek, nemmen illi għandna tim illi kapaċi nżommu postna fl-Amateur League One u nibdew minn nhar il-ġimgħa. Sewa wis, mela biex forsi anki nibdew nagħlqu nitlob lil-Godfrey, il-Robert u Nikolaj waslu l-messaġġ tagħhom lill-partitari rispettivi. Antonello, qabel xejn, qed nara kumment ta' Sur Renato Vella qal hemm derba bejn Roberto Dingli u ħabba Joseph ser inkun favur Dingli u msid llum neħħew il-coach. Ġifieri Nikola għandek supporter minn Taslima wkoll ġifieri jara. Aħjar, iktar ma jkun iktar aħjar. M'għandux għalfejn jkollok dan antagonizmu lejn Joseph Renato. Nafu wkoll kemm Renato u ħanajdu hekk bniedem illi dejjem isegwina u. Issa nixtieq le jiena nixtieq li jiena u Renato nixtieq nitkellmu wara l-logħba Sliema Belt. Dik nixtieq nitkellmu wara dik il-logħba. Eżattament, tifhimni, qabel dik hemm logħba oħra dil-ġimgħa naqra taħra Sliema Wanderers imma fuq il-Premier nitkellmu probabbilment il-ġimgħa d-dieħla. Għaliex ovvjament mbagħad ikollna nofsi apposta fuq il-Kampjonat Premier. Mela,
Godfrey, Robert, Nikolaj, forsi għandkom xi messaġġ xi twasslu l-partitarji tagħkom qabel ma nagħlqu l-programm, ma nafx min jixtieq jibda minnkom. Ifhem, min-naħa tiegħi nħeġġeġ il-partitarji tagħna biex kemm jista' jkun jattendu jagħtu support lit-tim. It-tim għandu bżonn is-support fis-sitwazzjoni din bħalissa. Flimkien niġbdu ħabel wieħed u flimkien naslu. Robert? Min-naħa tagħna aħna nirringrazzjaw lil kull min b'xi mod jgħin lit-tim ta' Ħallija kemm min-naħa tal-volontarjat tal-kumitat u xi nies oħra. Supporters ta' Ħallija importanti illi jiġu jissapportjaw it-tim tagħhom. Sfortunatament il-lob tagħna kienet ikun f'ħafna kesħa u xita kważi kollu tista' tgħid u forsi dak li jkun għad ftit id-dar, issa nisperaw li t-temp ikun xi daqsxejn aħjar u nħeġġeġ is-supporters kollha biex jiġu u jtuna dak l-extra push the 12 men jgħidulu supporter u jtina dak il-support tiegħu biex nkunu nistgħu nkomplu niksbu riżultati pożittivi. Nikolaj? L-ewwel ħaġa nirringrazzja lill-kumitat mod speċjali tal-ħidma tiegħu u t-technical staff għax naf kemm naħdmu bla waqfien biex il-ħolma tagħna ssir realtà. Naħseb ħaddin li inna żmien ma forsi irresqu unur li ħaddin li u x-xewqa hija li naslu. Biss naħseb bħalma l-aħħar logħba kellna numru sabiħ li għamillek kuraġġ waqt il-logħba li kellna kontra Nemsida l-istess naħseb il-ħadd hija logħba oħra importanti mhux il-ħadd biss imma s-seba' logħbiet li fadal għalhekk inħeġġeġ forsi lid-Dinglin biex kemm jista' jkunu warajna duna support l-enerġija li narawhom hemmhekk timlina b'ħafna kuraġġ, mu speċjali l-players li l-istess jaħdmu bla waqfien u fl-aħħar mill-aħħar jekk jirnexxielna nerġgħu forsi wara dan żmien nferħu ftit lid-Dingli. Joseph, komment finali minn naħa tiegħek. Le, ovvjament nawgura sħabi kollha li minn sejjer tajjeb, kompli sejjer tajjeb, bast ħaddin li basta ma jmurx tajjeb nerġu kontra r-raba, tibqija jistgħu marru tajjeb. Ovvjament, nittama li ħallu jaqbdu triq tajba, it-tim ta' Godfrey, u inħeġġeġ ir-rabtin ikomplu segwu it-tim minkejja li bħalissa maħniex għaddejjem iż-żmien daqshekk feliċi. Mela, grazzi Joseph, Godfrey, Robert u Nikolaj, grazzi kbira wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma El-Catalan, Ejabet, Paper Avenue, Uża Sfuso u The Barber u nħeġġiġkom biex tużaw is-servizzi tagħhom għaliex ukoll indirettament tkun qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tgħaddi u kontenut mill-iktar interessanti minn ħin għal ieħor. Infakkurkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser jixxandar u jitla' fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titlu hemm tagħtu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi ser noħorġu minn ħin għal ieħor. Nhar il-ħamis ikollna il-programm li jmiss mis-sensiela Idbassir fil-waqt li f'nofs il-ġimgħa jien ser nkun qiegħed naġġornakom għadha mit-Tony Benzina Stadium u l-erba għad irridu naraw kux mill-Victor Tedesco Stadium jew minn Kordin mill-ġdid għal dak li hija 23 ġurnata tal-kampjonat jew Ħelt Malta Premier, ovvjament f'nofs il-ġimgħa wkoll. Jirritornaw it-testijiet tal-Formula 1 ġewwa l-Baħrejn, ħansommukom aġġornati. Mbagħad ovvjament il-programm Idbassir nhar il-ħamis miegħi u ma' Roberto u tkompli il-programmazzjoni tagħna sakemm nhar it-tnejn fid-9 nerġgħu nirritornaw għal programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa fl-istess ħin jien Antonello Bela ma tfadali xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.